Il-Kunċert Antonello Venditti, organizzat minn Standout Events, laħaq l-aspettattivi bħala wieħed mill-avvenimenti mużikali ewlenin f'Malta matul is-sajf 2012. F'kunċert ta' saghtejn u nofs Venditti saħħar l-udjenza b'siltiet bħal Amici Mai, Alta Marea, Dall'Appello al Cuore, Ricordati di me, In questo mondo di ladri u Benvenuti in Paradiso. Bl-udjenza spiss tqum minn bil-qiegħda tkanta mal-kantawtur Taljan. Fost l-udjenza kien hemm numru sinifikanti ta' partitarji tal-klabb tal-futbol Taljan Roma li tiegħu Venditti bħala Rumanist huwa partitarju kbir u għandu wkoll kanzunetti dedikati kemm għall-belt ta' Ruma kif ukoll għall-klabb tal-futbol. Fil-fatt waqt il-kunċert saretlu preżentazzjoni mill-President tal-klabb ta' Roma f'Malta kif ukoll mill-kantant tal-Wintermoods Ivan Grek. Wintermoods kienu l-mistiedna f'dan il-kunċert fejn qabel beda Venditti taw kunċert bl-aqwa suċċessi tagħhom. Il-grupp Malti ħalla impatt fuq Venditti li kellu kliem ta' tifħir fil-konfront tagħhom. Il-kunċert ta' Venditti f'Malta jagħmel parti mill-Unica Tour 2012 li qed isir f'diversi kapitali fl-Ewropa u f'Settembru apparti Malta se jkun qed iżur ukoll il-Kanada, l-Awstralja u l-Istati Uniti.